Il-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid se jkun qed jorganizza attività tal-Halloween fi ġnien Serpol Boffa nhar l-4 30 u l-ħamis 31 ta' Ottubru mis-6 ta' filgħaxija l quddiem. Is-Sindku tal-lokalità Jason Silvio spjega ma' One News li f'din l-attività ser ikun hemm numru ta' attrazzjonijiet u divertiment għal kulħadd. L-attività ta' Halloween ħad tkun maqsuma f'erba' partijiet. Għandek parti minnu fejn il-bandli eżattament qiegħed hawnhekk warajja se jkun armat bi props ta' Halloween u bid-dwal speċjali. Għandek parti oħra fejn it-tfal li ħajattendu għal din l-attività ħajkunu jistgħu jisirhom bil-helpers tagħna il-face painting, u mbagħad għandek parti oħra tal-ġnien l-iktar parti eċitanti li ħatkun ta' din l-attività hija l-Spooky Garden. L-Spooky Garden ħajkun magħmul minn ħafna props ġiganteski, ħajħdu sem fih ukoll numru sabiħ ta' atturi li ovvjament ħajamlu din il-parti tal-ġnien eċitanti. Is-Sindku kompla jgħid kif din l-attività se tkun qed tittella għal kawża ġusta. Il-biljetti għal din l-attività jistgħu jinkisbu mill-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid għal 10 euro għall-adulti u 5 euro għat-tfal. L-inkluż miegħu ser ikun hemm xi ħaġa tal-ikel u x-xorb. Il-biljetti jistgħu jinxtraw ukoll minn mal-entratura tal-attività.